Bħalissa għaddejja ħidma sabiex bliet bħal Birgu, l-Imdina u ċittadella jiġu rikonoxxuti bħala siti tal-UNESCO. Żvela dan il-Ministru għall-Kultura José Herrera ma' One News waqt żjara fil-Belt Valletta ħdejn l-iswar restawrati tas-Salinos. Il-Ministru Herrera ħabbar il-Kumitat fil-Ministeru qed jaħdem mal-UNESCO sabiex dawn li bliet antiki medjevali jingħataw dan il-ħarsien tant prestiġjuż. Sa issa hija l-belt u t-tempji megalitiċi Maltin li huma meqjusa bħala siti tal-UNESCO. Qed naħdmu fuq biċċa xogħol il-Kumitat tal-UNESCO fih dan il-Ministeru tiegħi biex nżidu aktar assi li jkunu l-istjati taħt l-UNESCO. Għandna siti oħrajn, għandna l-Birgu, għandna l-Imdina, għandna ċittadella ta' għandna sajts oħrajn, bliet jew ċittadelli oħrajn illi tant huma prestiġjużi, tant huma importanti illi jistoħilhom ukoll illi jiġu l-istjati taħt l-UNESCO. Il-Ministru Herrera sostna l-benefiċċji ta' siti li jkunu jiffurmaw parti mill-lista tal-UNESCO. Għax inti tibbrandihom bħala World Heritage Sites, il-branding tantu powerful li jattira żjed nies, jkun iktar prestiġjuż. Dan tħabbar waqt konferenza fejn fiha ġew inawgurati swar tas Salinos wara li sar xogħol ta' restawr fuqhom b'investiment ta' 200,000 euro. Il-perit Mark Azzoppardi mid-Direttorat tar-Restawr elenka ftit mix-xogħol li sar. Interventi normali tal-restawr, bdil ta' ġebel, tindif, pointing, etc. Huwa proġett li kien maqsum fi tnejn għax barra minn dar-restawr kien hemm ukoll rilokazzjoni tal-toilets li kienu barra vera prominenti u għamilhom f'post li jidher inqas. Is-Sindku Belti Alfred Zammit sostna l-importanza ta' proġetti ta' dawn it-tip e kif ikomplu jsaħħu l-unur tal-Belt Kapitali Maltija. Qal ukoll li dan il-proġett jikkomplementa t-tisbieħ li sar fi ġnien l-Apparelli filwaqt li jipprovdi ambjent isbaħ għat-tfal li jattendu għal taħriġ tal-futbol fih dan in-Nursery Beltija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.